breaking every rule they made. I never changed what we done. It made us who we are today. U din it-teddida s-settur tas-servizzi finanzjarji, Gvern Nazzjonalista jwaqqaf grupp ta' esperti mill-qasam tal-industrija biex jagħtu pariri lill-Gvern dwar x'għandha tkun il-pożizzjoni tiegħu quddiem din it-teddida għal settur daqstant importanti għal pajjiżna. Ħabar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'attività taħt it-tinda fil-Gżira. Immedjatament inwaqqaf high-level expert grupp ta' esperti sabiex jieħu stokk ta' sitwazzjoni u jagħtini mill-ewwel pariri dwar x'għandha tkun il-pożizzjoni maquda tagħna bħala pajjiż. U f'dan il-grupp ikun hemm in-nies tal-industrija sabiex aħna li għandu jsir nagħmluh direttament man-nies tal-industrija. Din it-tip ta' politika li għandna f'pajjiżna, mhux il-Prim Ministru jagħmilha ta' buli u jiddetta u waħdu, imma nitkellmu man-nies illi jintlaqtu, nitkellmu man-nies illi ġarbu, nitkellmu man-nies illi qegħdin imdendlin u rridu naħdmu magħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk inħatar bħala Prim Ministru se jfittex l-appoġġ u l-pariri tan-nies fis-settur finanzjarju biex pajjiżna jerġa' jkun lejra ta' pajjiżi oħra f'dan is-settur. Jiena rrid l-appoġġ, il-pariri, il-kompetenza, l-esperjenza tan-nies illi jaħdmu fis-settur tas-servizzi finanzjarji u wara dak irrid minn għandhom rakkomandazzjonijiet għax-short term, għal-medium term u għal-long term biex naħdmu magħhom pass pass biex dan is-settur mhux biss insalvawh imma nerġgħu nagħmluh lejra tal-pajjiżi l-oħra fl-Ewropa mhux illum qed jieħdu gost bid-deni illi qiegħed jiġri lilna. Nerġgħu nagħmluh lejra ta' ħaddieħor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal jekk inħatar bħala Prim Ministru huwa se jkun qed jattendi għas-Summit tal-Kunsill Ewropew f'Ġunju biex juri lill-pajjiżi l-oħra li pajjiżna warrab il-ħmieġ u li Gvern Nazzjonalista huwa impenjat li jolli jisem pajjiżna. Jekk il-poplu Malti jagħti l-fiduċja tiegħu lilna, jiena fisimkom immur quddiem il-mexxejja l-oħra tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fis-Summit tal-Kunsill Ewropew u ngħidilhom Malta dawret il-folja, Malta qiegħda tikteb paġna ġdida fl-istorja tagħha. Malta hija determinata illi tnadda fisimha. Malta warbet il-ħmieġ u daħlet kapitlu ġdid, daħlet gvern ġdid, gvern illi ser jerġa' jolli isem Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista mill-appell imqanqal lin-nies tal-10 distrett li mhux dejjem ħassew li l-Partit Nazzjonalista baqa' viċin tagħhom. Jiena nifhem illi xi nies fl-10 distrett ma' żmien ħassew illi il-Partit Nazzjonalista mhux dejjem kien hemm magħhom daqskemm xtaqu. Li l-Partit Nazzjonalista x'imdaqqiet ħadhom for granted. Jien qiegħed niżgurakom personalment illi l-Partit Nazzjonalista mhuwiex ser jieħu aktar lill-10 distrett for granted. Grazzi tal-lealtà tagħkom u l-lealtà tagħna inħallsuha lura lejkom. Simon Busuttil xejjen il-kampanja ta' biża' li qed issir mal-anzjani li qed jirċievu telefonati li Gvern Nazzjonalista ser jaqta' l-pensjoni tagħhom. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li hu se jżid il-pensjoni tal-anzjani u appella lill-anzjani biex ma jħallu lil ħadd ibeżżagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-isforzi disperati ta' dan il-Gvern biex jixtri lin-nies. Bl-aħħar sforz ikun dak fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni fejn ingħataw numru ta' promozzjonijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista b'messaġġ ċar għal dawk li ħadu xi promozzjoni jew bidla l-aħjar fil-kuntratt tagħhom f'din l-aħħar mossa ta' xiri ta' voti. Tinkwetawx. Dak li hu tagħkom bid-dritt aħna se nżommuhulkom, anzi niggarantihulkom jiena personalment. U jiena m'għandix dubju illi intkom bħali qegħdin tifhmu illi dak illi tagħkom Joseph Muscat illum biex min għalih jixtri il-vot tagħkom b'xi ħaġa illi fi kwalunkwe każ intkom kellkom dritt għaliha, intkom mhux ser taqgħu għall-ixka.
mhux ser taqgħu fin-nasba ta' Joseph Muscat, imma nar is-sibt 3 ta' Ġunju anki inkom ser iżommu quddiem għajnejkom illi l-għażla hija għal pajjiżna u illi minkejja dak illi seħħ illum fid-dipartiment inkom xorta ser tażlu lil pajjiżna. Ġurnata wara l-oħra temm jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed ikompli jinħass kemm din il-forza nazzjonali qed tkompli tikber u ser twassal biex fi 3 ta' Ġunju tinkiteb paġna ġdida fl-istorja ta' pajjiżna.